Fl-elezzjonijiet tal-Kunsilli Lokali l-Partit Laburista żamm l-istess appoġġ tal-elezzjoni ġenerali ta' sentejn ilu. Kemm fl-elezzjoni ġenerali kif ukoll f'dik tal-Kunsilli Lokali, il-Partit Laburista kiseb 54% tal-voti. Il-Partit Nazzjonalista kiseb 43%. Jirriżulta għalhekk li wara sentejn fil-Gvern il-Partit Laburista qed igawdi l-istess appoġġ li kien igawdi meta kien għadu jitla' fil-Gvern. Minkejja l-kritika kollha indirizzata lejn il-Gvern, il-Partit Nazzjonalista ma tejjibx l-appoġġ leh. Dan huwa wkoll l-agħar riżultat li qatt kisbet oppożizzjoni fl-elezzjonijiet tal-Kunsilli Lokali. Ħarsa lura turina li meta l-Partit Laburista kien fl-oppożizzjoni dejjem kiseb riżultati ħafna aħjar minn dak li kiseb il-Partit Nazzjonalista ta' Simon Busuttil fl-elezzjoni tal-11 ta' April, li jfisser li Simon Busuttil huwa l-mexxej tal-oppożizzjoni li kiseb l-agħar riżultat f'elezzjoni tal-Kunsill Lokali li tkun saret bejn elezzjoni ġenerali u oħra. L-elezzjonijiet tal-Kunsilli Lokali saru f'nofs it-terminu ta' dan il-Gvern. Meta l-Partit Laburista kien fl-oppożizzjoni kien kiseb 53% tal-voti fl-2005, sentejn wara l-elezzjoni ġenerali tal-2003. Fl-2007 l-Partit Laburista kiseb 53% tal-voti u fl-2009 il-Partit Laburista kien kiseb 54.5%. Iżda sentejn wara li tela l-Partit Laburista fil-Gvern, il-Partit Nazzjonalista kiseb biss 44.6% tal-voti, li jfisser l-inqas ammont ta' voti għall-oppożizzjoni f'nofs terminu ta' Gvern.